Kollox jinsab lesta biex nhar is-sibt il-Palazz tal-Verdala jiftaħ il-bibien tiegħu għal dawk li se jattendu l-August Moonball ta' din is-sena. Ftit sigħat qabel l-avveniment il-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, saret l-aħħar preparamenti li kienu għaddejjin sabiex dan il-ballu ikun ta' suċċess. Matul l-iżjara tagħha l-President segwit mill-qrib ix-xogħol li qed isir u ringrazzjat lil ħaddiema kollha kif ukoll lill-membri tal-Armata li kienu qed jaħdmu fil-ġnien tal-Verdala fi sħana kbira. Il-Kummissjoni illi kienet qiegħda torganizza ħadet attenzjoni għal kollox, għall-imbejjed, għall-ikel u fuq kollox għandna il-banda tal-AFM li ser tkun qiegħda iddoq waqt l-attività kollha. Għalmennu jisfen il-ballu tal-qamar ta' Wissu huwa jismu miegħu għandhom repertorju il-banda tal-AFM illi żgur illi ser joġob il-ħafna nies u nispera illi dawk illi se jkunu għaw bl-iskop illi jgħinu. Miriam Spiteri de Bono qalet ukoll li din is-sena dawk kollha li jattendu se jsibu sorpriża mill-isbaħ fis-sala ewlenija tal-palazz. Dis-sena anke min jħossib id-dekorazzjonijiet, il-florista, veru ikkrea atmosfera illi mhijiex tas-soltu. Għandu kreazzjonijiet illi huma immaġinattivi ħafna u naħseb li anke malli il-mistidnin jidħlu fis-sala ewlenija tal-kastell ikollhom sorpriża sabiħa. L-August Moonball ta' din is-sena se jkun l-ewwel wieħed taħt il-patroċinju tal-President Miriam Spiteri de Bono u r-raġel tagħha. Il-ballu se jkun qed jibda għal ħabta tas-7 ta' filgħaxija u l kollu se jkun qed imur għand il-Malta Community Chest Fund li l-għan ewlieni tagħha jibqa' li jgħinu lil dawk l-aktar vulnerabbli fosthom il-pazjenti tal-kanċer. Barra minn hekk dawk li attendu se jkunu jistgħu igawdu l-arkitettura tal-Palazz tal-Verdala, ir-residenza li fiha tgħix il-President fix-xhur tas-sajf.